Gloria lil Mulej. Nilqawkom eżis aħwa YouTube, Facebook u televizjoni. Grazzi li din mana l-lum ħadid birku żgur, għabad il-Bibja fidejk u iftaħ qalbek għal-kelma tal-Mulej. Wejt warajja din il-kelma. Missi Qadis, kellimni mill-kelma tiegħek. Niddikjara li l-Bibja hija l-kelma qaddisa u ħajja tiegħek u li tbiddilni tfejjaqni u titrasformani. Mulej Qadis, niddikjara bil-fidi li għattu għat iktar ma nkun l-istess iktar, jina nirċivi l-kelma tal-ħajja u nirċivi l-ħajja tal-lafija l-lum. U grazzi Mulej Qadis li ħatollini iktar fil-livell spirituali miegħek Mulej f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Morru fi ktib ta' Luqa kapitlu 15. Naħseb dan huwa b'kollox huwa t-tieni messaġġ fuq il-barka tal-missier. Però huwa peress fuq l-imħabba tal-missier naħseb jiġi madwar il-5 wieħed jew is-6 wieħed xi ħaġa. Luqa kapitlu 15. Itkellimt u semmejta din il-parabola dawn il-messaġġi kollha. Daw il-5 ġimgħat semmejna din il-barka ħwa. Semmejna din il-parabola. U llum ħanidħlu fil-font. Lestu l-goggles għax ħanazzu. Amen. Mux tata sa. Like that. Ħanodzu. ħanodzu. Alleluja. Luqa kapitlu 15. Gloria al-Mulej. Min vers 11. ħanaqraw il-parabola fl-imkien. Number 1, għal-kemm hija parabola hija reali. Hija verità. Vera ġrat. U tiġri kontinwament. Amen. Pay attention, ħalli ma titlifx dak li l-Mulej għandu għalik. Għalilhom ukoll dan huwa Ġesu qed jitkellem mal-poplu tiegħu. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Għal dawk li intom diġà qrajtuha kemm il-darba ma jimpurtax. Erġgħu aqrawha għax illum ħanaraw affarijiet li 99% ħafna minna qatt ma rajnihom qabel. Iż-żgħir qal lill-missieru missiratin isem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid ma kinux għaddew wisq ġranet meta iż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet. U hemmhekk berbaq f'ħajja mtajra. Meta mela ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira il-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla żaqq mqar bil-ħarrub u kien jiekol il-ħnieżer imma ħadd ma kien jagħtih jiekol. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmurant missieri u ngħidlu: missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jisħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qamu telaq għalant missieru. Iżda kif kien għadu fil-bot, missieru lemħu u tħassru. U bġirja waħda mar inxteħet fuqon u bisu. Missier għallu ibnu: dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jisħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu: isaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xiddulu libsulu iċ-ċurkett f'sebaw u s-sanli f'riġlejh. Ġibu l-oġġol imsemmen u qtluh. Ħaniklu u nagħmlu festa. Għax dan ibni kien mejjed u raġa' qam. Kien mitluf u nstab u bdew jagħmlu festa. Missi Qadis, grazzi li inti għatkellimna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u l-kelma tiegħek. Tatina rivelazzjoni tal-barka tiegħek li ġejja mill-qalb tal-imħabba tal-missier. Grazzi ta' revelazzjoni ta' kemm kbira hi
l-imħabba tiegħek bla qis għall-uliedek u anke għal dawk li huma l-bogħod minnek. F'isem Ġesu Kristu. Din hija il-parabola hija l-istorja ta' kif Alla l-Missier jaġixxi ma' uliedu aħwa. Tkellimna fil-ġimgħat li għaddejjin li semmejtilkom li number 1 Ġwanni kapitlu 1 vers 12 u kull min emmen fih li l-kull min laqgħu lilhom tom is-seta li jsiru ulied Alla. Meta aħna nitwildu minn ġdid aħna nsiru ulied Alla. Semmejtilkom ukoll imbagħad kif skont Galatin kapitlu 4 hemm żewġ tipi ta' ulied Alla li għalkemm it-tnejn huma ulied b'dritt jew bwirt ta' wilt imma mhux it-tnejn jaġixxu ta' ulied. Wieħed peress li għadu immatur għadu jaġixxi ta' skjaf. Tkellimna fuqu. U hemm ħafna fil-ġisem ta' Kristu li għalkemm huma ulied mill-lat legali, mill-lat esperjenzali, jekk teżisti dik il-kelma, mill-lat ta' esperjenza għadhom jaġixxu bħad-dinja. Ġeneralment insejħulhom carnal Christians, jew baby Christians. Sewwa, u il-bniedem li jaġixxi ta' baby, ta' karnali, ta' immatur, għalkemm il-wirt huwa kollu tiegħu, għalkemm dak kollu li għandu l-missier xorta huwa tiegħu jew tagħha, ma mhux qed igawdi minn dak li huwa diġà tiegħu. Għax hemm nuqqas tarfien u hemm immaturità. Amen. Mela meta inti tikber, il-maturità tiegħek mhux għax inti xamilt takkwista, imma għax kbirt inti tirrenja. Għax inti kbirt bil-maturità li Alla li inti issa għandek, jekk jiena l-uliedi li wieħed minnhom huwa 10 u l-ieħor 9, jalquhom issa ftit ġimgħa ftit oħra, jekk jiena naqbad wieħed minnhom jew tnejluna u l-ieħor waħed nixxielu Mercedes u l-ieħor nixxielu Rolls Royce, u mpoġġihom fuq isimhom. Il-Mercedes u r-Rolls Royce it-tnejn tagħhom. Imma kemm hawn minnkom tafu li ma jistax isuqu. Imma tagħhom. Meta jikbru u jsiru 18 sena, ma jsirux iktar tagħhom dakinhar daqs iktar milli il-ġurnata li xajtulhom. Istess. Li għamlu differenti huma kibru u waslu għal level biex jilħqu u jgawdu minn dak li huwa teġa ilu tagħhom. Jiena u inti għandna wirt kbir. Kull minnu Kristjan f'Malta, kull minnu ħobb il-Ġesu, hux Kattoliku Protestant, jekk hux ta' Pentekostali Evangeliku Battist, jekk hux dawk ta' denominazzjoni ta' mingħajr denominazzjoni. Sewwa, u minnu jekk jgħid jħobb il-Ġesu jemmem Ġesu, Alla fih jara ibn u bint. Imma tgħid li bħalma tgħid l-Iskrittura fit-2 Pietru kapitlu 1 u 2, fuq il-ktib ta' Ħosea kapitlu 4 vers 6, li l-poplu tiegħi jew kellha uliedi stess mhumiex igawdu minn dak li diġà tagħhom għax m'għandhomx għarfien. Jew għax m'għandhomx skont Galatin kapitlu 4 maturità. Ma hemmx maturità. Issa saħwa inti tikber fi Kristu, jaqbel lilek, mhux il-Alla. U jaqbel naqalili, għax tifranka li naqa' problemi. Sewwa, jaqbel lilek, għax għallem affarijiet li jixtieq jużak fihom, jixtieq jarak tesperjenza, imma jirrekjedi minnek kemm ħadd tikber. U taf kif tikber malajr? Kemm hawn minnkom tixtiequ ilkom tistennew breakthrough fil-ħajja tagħkom f'xi ħaġa. Qed tistennew miraklu. X'imkien. Taf x'inhu l-iktar żmien? Kemm hawn minnkom tixtiequ żmien jgħaddi malajr biex takkwistaw da? Obdi. L-ubbedjenza hija l-iktar distanza viċin tal-miraklu tiegħu. Obedience is the shortest distance to your miracle. Biex inti tuża, biex inti takkwista, biex inti tutilizza, biex inti tibda tħaddan u tħaddem dak li Alla teġa għallek huwa tiegħek. Imma jekk m'għandek maturità ma tistax tħaddmu. Qed tifhmu? Halleluja.
U hemm ċertu affarijiet fil-ħajja, sew naturali u sew spiritwali, hemm ċertu staġuni li jint ma tistax taqbizhom. Hello, anybody? Eżis Kristjani ta' madwar Malta, Għawdex, l-Awstralja, l-Amerika, ċina, il-Ġoppan, u int fejn int? U għed tifhem x'qed ngħid bil-Malti, għax hawn Maltin jarawha barra minn Malta, vera. Ma tistax taqbes ċertu staġuni f'ħajtek. Jien ma t-tifel tiegħi jonut li jiffansja il-xi waħda ta' 20, ma jistax jiżżewweġha. Sewwa, unut li. Unut li inti tixtieq issir pastor jew issir ministru tal-Vanġelu, sewwa, u inti tittaqbes ċertu staġunijiet fil-ħajja, ma tistax. Hemm staġun fejn inti għada kiben baby. Taqbes l-staġun ta' baby, x'jiġifieri? Jiġifieri hemm staġun fejn inti tirċievi biss. Għad jiġi staġun fejn inti kontinwament tittati. Meta jiena kont ngħix għand ommi u missieri, qatt ma mort naħdem għall-ikel. Ma kontx inħallas il-kontijiet. Kont nirċievi biss. Ma ġie meħżin fejn staġun. Ma baċċa leħjiena ma ġi xorta waħda dak l-istaġun. Fejt il-kontijiet bdejt inħallasom jien. Fejt l-ikel irid ninsajru jien. Anke qabel ma żewx il-marti, meta kont ngħix waħdi l-ikel kont insajru jien. Il-ħwejjeġ kont naħsilhom jien. Staġun fejn qed tirċievi biss. Is-senti ma tistax tagħmel omrok biex tirċievi. Xi ħaġa ħażina fuq hemm. U mhux qed ngħidlek li tiġi staġun biss tagħti għax tirċievi wkoll. Sewwa, imma dak huwa maturità. Kemm minnkom tridu timmaturaw u tikbru? Aħwa. Jekk intom tridu tutilizzaw il-qawwa talla apostolika, tridu tikbru u timmaturaw. Amen. Tridu tikbru. Id-doni diġà huma tiegħekom. Il-mirakli huma diġà tagħkom. Is-sopranaturali huwa diġà tiegħek. Imma inti trid tikber. Inti trid timmatura. Amen. U nista' nagħmilkom messaġġ ieħor f'sekonda. Int trid tmut. Imma dak ikun messaġġ ieħor, imma żomma f'parentesi. Tifhmu, tifsirx li l-Kristjaneżmu qed jidher Kristu fija u minni. Dak huwa l-Kristjaneżmu. U kuljum tmut naqra, kuljum titgħallem iktar, kuljum timmatura. Amen. Ħankomplu, morru fl-Luqa kapitlu 15 xorta għadna hemmhekk. U ħammorru issa minn vers 18. Li anzi sena ftit, ħammorru minn vers 15. Mela aħna hawnhekk għandna Kristjan. Għax dan kien fid-dar tal-missier xi darba. U rrid il-wirt tiegħu u l-wirt tiegħu minflok użah abbużah. Il-wirt tiegħu minflok użah abbużah. Tilfu. U mar u spiċċa mal-qżieqes u mal-ħnieżer. L-Iskrittura tgħidlek letteralment li dan kien bil-ġuħ u dan letteralment ifisser li laqqas meta mar jaħdem mal-qżieqes laqqas tawh jiekol. Il-ġob li inti tieħu ħsieb il-qżieqes kien l-ar ġob li stajt issemmi. Infatti f'ħafna kulturi ta' dak iż-żmien anka bibliċi, anka fl-Eġittu, anka f'ħafna kulturi u saltniet differenti, li bniedem jaħdem mal-qżieqes isek int tgħix bil-pesta. Għax in-nies ma jkunux iriduk madwarhom. Daqshekk kienet kera li inti taħdem ma' qżieqes. Immaġinaw il-ħanżir jirrepreżenta simbolikament lid-demonju. Meta tmur lerġa' d-dewla id-dinja u titlaq id-dar tal-missier, inti ħadd tmur fidejn id-demonju aħwa. Amen. Dik hija l-kelma tal-mulej. Għaliex il-ħnieżer meta d-demonju jrid jidħol fil-ħanżir, Ġesu ħallihom. Ġieli nħobb ngħidha din, il-lut x'kienu jagħmlu, x'kienu what the heck were they doing? Raising up pigs. Meta skont il-liġi ta' Mosè ma tistax trabbi ħnieżer, ma tistax tikol ħanżir żgur ngħidu hekk.
xil-madoffi kienu qegħdin jagħmlu irabbu l-ħnieżer daw. Kapiex? Tiġa juri li daw kienu nies li abbandunaw id-dar tal-missier. Inti hawnhekk ħanaffeċ il-kallijiet with love. Jekk kien Kristjan, love me back. X'inti tagħmel tmur tagħmel it-tattoos bħala Kristjan? Ġismek huwa tal-Ispirtu Santu. U jekk tiġi tgħidli li Ġesu qallek ngħidlek inti l-Kristu qatt ma tqajt miegħu. X'inti tagħmel tmur fil-barijiet jekk mhux biex timlihom u tsakkarhom bl-Ispirtu Santu. Mhux tagħmel bħalhom. X'inti tagħmel tmur postijiet fejn qed jinfluwenzawk tal-lilek milli qed tinfluwenza lilhom? X'inti tagħmel tilbes ċertu l-biss u minflok tidher bħala prinċipessa u bħala kolonna fid-dar tal-mulej imma tidher qisek waħda ta' streda stretta għalkemm illum il-ġurnata restorant hemm. U testa farrata wkoll issa hemm ħafna business u banek u issa m'għadhomx dak it-torobis issa kullimkien. Issa with the app. X'inti tagħmel? Qed taġixxi bħal ħnieżer. U l-ħnieżer jiġu posseduti mid-demonji. Jekk tagħmilha mal-ħnieżer ħadd tieħu dak li l-ħanżir għandu. Jekk taġixxi bħalhom ħadd ikoll l-istess ikel tal-ħnieżer. But it's not too late. Għax l-imħabba tal-missier jikbar mill-ħnieżer. U l-imħabba tal-missier qatt ma tiġħdek jekk terġa' tiġi lura. U mar daħal wieħed mar u daħal ma wieħed minn dak tal-pajjiż. U dan mar jiekol u mar ħadmu. U da beda jixxenna għall-ikel tal-ħnieżer. Eża zaħwa ħanilek it is very sad. Very, very sad. Meta inti Kristjan, meta inti tissejjaħ ħiben Alla l-oli, meta Alla jsejjaħlek prinċep u prinċipessa u tispiċċa inti tixxenna Alla fetta d-dinja. You've hit a very, very low of the low. Li tispiċċa tgħid Alla fetta d-dinja. Nsejt x'kont qed tgawdi fid-dar tal-Messija. Imbagħad daħal fih innifsu qal u beda jirrifletti. Kif anke d-dar tal-Missieru, anke l-qaddejja tilkom fl-ewwel messaġġ u t-tieni messaġġ, il-qaddejja jirrepreżentaw il-servants, jirrepreżentaw id-dinja. Anke d-dinja tgawdi mill-imħabba tal-Missier avolja mhux walidu. Għalhekk għal l-Missieru waqani ma dawk kollha li sejħulu Alla waqani mal-ġust u anke mal-inġust. Alla jtella x-xemx tiegħu jibgħat ix-xita tiegħu sew fuq il-ġusti u sew fuq l-inġusti. Ovvjament l-inġusti mhux qed igawdu l-istess barkiet tal-ġusti, imma Alla waqani. Halleluja. U daħal u qal ħammurant missieri, issa din hawnhekk hawn xi ħaġa interessanti kont semmejtilkom forsi ġud minnkom ma smajtuhiex jew insejtuha. U qal jiena ma jisħoqlix iżgħid insejjaħ ibnek. Daqa bedajtina ħanajt il-missieri jien ma jisħoqlix insejjaħ iktar ibnek. Ismawni aħwa. Ximkien fil-din l-istorja għad ximkien Alla qallu int ma jisħoqlokx issejja iktar ibni. U beda jħossu ma jisħoqlux iktar jissejħnu. Għax hemm Alla l-missier xorta qallu ibni. Hawnhekk fejn semmejtilkom u ma tistgħu tmorru tisimgħu l-messaġġ. Fejn daħal fil-slave syndrome. Fej beda jara lilu nnifsu issa madux jara lilu nnifsu iktar iben, qed jara lilu nnifsu skjav. Għalhekk ħafna Kristjani pastor ma jisħoqlix infiq. Pastor għax jien għamilt ħafna ħażin. Pastor jien ma jisħoqlix inħeles għax jien abbandonajt il-mulej. Pastor jien ma jisħoqlix li kollu xogħol tajjeb għax jien ma bdejtux il-Alla. Jista' jkun li vera ma jisħoqlokx. Imma Alla ma jħobbokx based kemm inti tobdih. Alla jħobbok xorta. Alla, infatt jiena u inti mhux ħanbidlu kif Alla jħobbok. Inti ħadbiddel kif tirċievi biss. Jiena u inti biss nirċievi, aħna l-Alla qatt ma ħanbiddel lill-Alla jiena, ħanbiddel biss kif jien nirċievi minn għandu.
Jew nirċievi jew ma nirċevix. Imma mhux ħajkun qatt it-tort Alla, ħajkun it-tort tiegħi. Issa hemm ħafna raġunijiet imma żgur id-diżobbedjenza. Żgur. U da ġi f'sensieħ ġilura, ovvjament ġilura b'qalb nidima, u xi ħaġa li toġobni fuq dan it-tifel, it-tfajjel li huwa a son of God, li ma ġiex lura u jgħidlu isma' missier ħanejlek għaliex tlaqt. Le. ċertu aħwa madwar id-dinja kollha da, Kristjani. Ħanejlek għaliex m'għadniex imur il-knisja. Ġifieri mhux it-tort tiegħek issa, it-tort ta' xi ħadd ieħor vera. Il-bniedem dejjem ifittex il-min ħajwaħħal. Blame game. Ħanejkom xi ħaġa aħwa. Dan huwa prinċipju daqsxejn li jistreċċjak. Jiġrilek x'jiġrilek f'ħajtek, jagħmel x'jagħmel il-bniedem kontra tiegħek, inti dak ma tista' tbiddel xejn. Però kif tirċivih dak tista' tbiddel kollox. Xi ħadd il-ġimgħa qalli ma nixtieqx immur x'imkien għax jibbulijawni. Qed sena ftit. Jibbulijawk, hemm ċans u probabbli ħajibbulijawk veru. Qed inti għandek il-qawwa u l-poter jekk tħallihomx jaffettwawk. Jekk tħallix dik il-ħaġa li ħadd ieħor qed jgħid fuqek, it-tajjir u l-malafama, ara tħallix taffettwak. Qed taffettwak? Jekk qed taffettwak, mela qed tpaxxi lil għadu u l-għadu qed jieħu pjaċir. Inti ma tistax tbiddel x'jagħmel ħadd ieħor, tista' tbiddel inti biss kif tirċievi x'jagħmel ħadd ieħor. Amen? Halleluja. U dan marant il-missier. U naraw il-missier kellu kompossjoni leħ u ġera l-ewwel messaġġ tiegħi when God ran. Alla ġera. Tista' timmaġina l-Alla ġera? Ma nafx jekk rajtuhiex intervista ta' Colton Iva, dak li kellu jħarġu fin fuq Heaven is for real. Da qal li nemmen li mar il-ġenna vera. Għaw minnkom taqrajtuħ da mar il-ġenna u nemmen għax id-dettalji bedajati bellaħom il-lom u l-missieru. Sawaw star s-sorja madwar. Imma għal xi ħaġa li vera tal-meravilja. Ma nafx jekk battuħ, kien hemm intervista reċenti, mhux il-bor, għax issa kibe. U qal meta mort il-ġenna dħalt fejn Alla l-missier, mhux Ġesu. Ġesu hemm kien, imma qal li Ġesu ħadu ħdejn il-missier. U saqsewh kemm kien kbir Alla l-missier. Qal kien inħares il-fuq biex narah. Qalu l-mamma qal daqs he was huge qal. Dak Alla huwa missieri. Missieri. Alleluja. U kif beda jiddiskrivih, ġifieri Malta toqgħod żrara f'idejh. Daqs kemmu kbir Alla. Issa ovvjament dan huwa l-misteru ta' Trinità li der f'Ġesu. U llum jgħix fih. Tipprovax tifhem għax ħadim faqala moħħok issa żdejt. Jisplodilek issa. Kemmu kbir Alla, meta aħna ngħidu Alla kemm min kbir. Gloria. Il-marda li inti għandek miexejn ħdej il-kobor tal-mulej. Halleluja. Il-challenge li inti det tixtieq tinħeles minnu miexejn ħdejn il-kobor tal-la. Xejn. Il-dik il-ħaġa li qed tara impossibbli quddiemek. Miexejn ħdejn il-kobor tal-la l-missier. Xejn. Zero. Ħanejdilkom, għajn immaġinaw. Jiena u nemla. U n-nemla mek edha jinnaf, qed tiċċalenġjani bħalma xi wħud jagħmlu boloħ. U għala serek. Issa kull ma jrid jagħmel hekk ara. End. Imma jina ma dik hija marda. Il-challenge li għandek fi żwieġ, il-challenge li għandek fuq ix-xogħol, fuq il-finanzi. Alla tantu kbir
li kull ma jagħmel biex jeredika. God moved. That's it. Done. Alleluja. U taf xi ċaqlaq il-Alla? Il-fidi tiegħek. Il-fidi tiegħek. Iżda l-missier qal il-qaddejja tiegħu issa u ġibulu l-isbaħ libsa, xiddulu libsu ilu, ċirbsulu ċurket, f'sebaw u s-sandli friġe. U fuq daw tlet affarijiet nitkellem f'daw in-nofsija. Number 1. ħafna minna ma nirrealizzawx xwirt, xi privileġġ kbir li jiena u inti nissejħu li Alla. Jiena u inti meta ngħidu aħna u li Alla taf x'qed ngħidu qed ngħidu affarijiet tal-bliħta. Meta qed ngħid jiena I'm a son of God, I'm a child of the most high God, the one who created all the universe. U l-istess wieħed li meta għalija fuq is-salib. Jien ibnu. Int min taħseb li jien? M'għadniex naħseb, konvin. Imma dan l-istess Alla lili u lilek li ġejna lura lejn il-missier. Inti li qed tara dal-programm jew tisma' dan il-messaġġ fuq Facebook, YouTube jew televiżjoni. Inti li tgħid jiena Alla ma jħobbnix, jiena misħut jew Alla sħetni mhux veru Alla ma saħtekx. Stajt sħit lilek nifsek, iva, ix-xitan se seħtek, jekk mort speċjalment titqalleb mal-ħnieżer, imma l-għadek ħaj li mħabba Alla jikbar. U tista' tiġi lura. Tista' tiġi lura lejn il-missier. Propju fejn int li qed tara dal-messaġġ. L-ewwel ħaġa tfisser, l-ewwel ħaġa, x'għamel Alla l-missier l-ewwel ħaġa. Il-Bibja tgħidlek li libbislu ġibulu l-isbaħ libsa jew nkella mantar. Ismgħu naħwa. Meta jiena u inti dorna lejn Alla, meta jiena u inti jew intom li għadkom qed taħsbuha quddiem x'aħsibha l-alternattiva l-infern. Meta jiena u inti dorna lejn il-mħabba tal-missier, l-ewwel ma għamel il-missier ma għadx jgħidlek ejja l-idnubiet kollha ta' ħajtek. I'm glad għax tant għamilt li nsejthom. Tinnota li Alla l-missier ma għadx iżomlu l-kontijiet ta' dnubiet tiegħu da? U ġist għarra id-nubiet tiegħu, Alla ralu milta tiegħu, però Alla xorta baqa' jħobbu u raħ bħala ben. Kemm naf Kristjani li anka kienu f'din id-dar bħala u li Alla u llum qegħdin jasqu mal-ħnieżer, però jekk inti tisma' dal-messaġġ għadu mhux too late, it's not too late. It's not too late. Għad baqa' żmien. Però taħlix żmien. U l-missier għallu l-ewwel ġibulu mantar libsa. Fl-iskrittura ħanorikom xi skritturi. Halleluja. Xi tfisser mantar. Meta intom tiftakru fil-ktieb ta' Ġenesi, meta Alla għamel patt ma' Abram, tiftakru meta għamel patt u Abram raqat. Kien hemm exchange of things. Kien hemm Alla għamel patt ma' Abram, kien hemm il-bestja, l-annimal li ġie sagrifikat fi ħafna tal-im sabiħ dak. Imma kien hemm exchange. Meta inti anka fl-antik, anka bej slaten u kapijiet anka ta' pajjiżi kienu jagħmlu, they exchanged il-mantar. Dax kellu fuq dar raġel, ħwejjeġ maħmuġa. Il-missier l-ewwel ma millu ġablu mantar, ar-robe bl-Ingliż. Is-sisimgħu fil-ktieb ta' Iżajja 61 vers 1 dan jissejjaħ the robe of righteousness. Il-mantar l-libsa tas-sewwa, ma bis-sewwa l-kelma bis-sewwa l-Malti ma tantx iddur. Il-ġustizzja, manka jekk nilkom bil-ġustizzja, ħafna xorta mhux ħajfmuha. Il-kelma righteousness fisser right standing. Il-mument li inti xaħat jew Alla nnifsu
poġġilek mantar meta rsaqt leħ qed jgħidlek daw l-affarijiet u xud minnkom ħajkolkom tendenza li tant huma bombastiċi u sbieħ daw l-affarijiet laqqas ħadd niżlhom imma niżlhom hija l-kelma d'Alla. Number 1, meta Alla libbisna lilna u sirna uliedu bdejna nimxu miegħu u bdejna nabitaw fid-dar tal-missier, Alla lilek għallek millum il-qudiem inti fl-istess livell miegħi. Do you know that what it means? Lina natik mantar tfisser lina ġibtek fl-istess livell miegħi. Lina libbistek u tajtek bħala wirt dak kollu li huwa tiegħi. Sar tiegħek. Tistema naqafani, but believe it or not, ħafna superheroes għandhom mantar. You are a church of superheroes. Għandkom mantar. Hallelujah, bħata superwoman and superwoman. U superman. Għandkom mantar. Xejdu lu xiktar. A robe l-Inglis. A robe. Or cloak. Your cape. Big cape. Xi fisser iktar? Isimgħuni aħwa. Diġut minnkom ħajkolkom tmurru tomodwa. It means now you're same as God. When ħanilkom daw l-affarijiet li tletta affarijiet li Alla l-missier taħil dan leben, rob, ċurkettu, sarbun, fisser letteralment dak kollu li huwa Alla taħlilu. Meta jiena u inti morru f'Romani kapitlu 8. Meta aħna twilidna mill-ġdid, meta aħna ġejna lejl mulej, mhux ġejna l-Knisja ta' jew għassirna biss Kristjani xi tibtanu xi tikketta. Ara xejn l-Iskrittura. Romans 8. Ħanaqralkom minn vers 16. Dan l-Ispirtu Santu, jew dan l-Ispirtu Alla, jew dan l-istess l-Ispirtu tal-Missier, ħanaqralkom minn vers 14, ħalli tifhmu il-kunċett kollu. Daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma iwliet Alla. Nista' nagħmilha bil-kontra. Daw kollha huma iwliet Alla imexxihom l-Ispirtu ta' Alla. X'tib ta' spirtu hu? Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu ta' li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża' Kristjani. Imma rċevejna l-Ispirtu li għamel minna uliet adottivi. U li bih dan l-Ispirtu aħna nistgħu ngħidu Abba, Daddy, Papa, Missier. Dan l-Ispirtu jixed fl-imkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna iwliet Alla. Issa dan l-kelma uliet hawnhekk xi ħaġa oħra. Din il-kelma uliet fisser li aħna issa uliet nixbħu l-Alla. Ħanidkom aħwa, meta t-tifel tiegħi twieled baby, il-baby ħafna mid-drabi titħares darbtej biex tara jekk speċjalment dak iż-żmien, ejħu li aħna kien waħedna meta Mariella kellha l-uliedi. Imma qabel kunu jagħmluhom kollha u jekk ma jagħmlulek xi tikketta ma saqajk ma jafux li wieħed ta' min. U titqgħod ma dan sena ftit dan għandu min ieħor missier u dan wkoll għandu qisu widnejh missier wieħed minnu. Allura meta tkun żgħir inti ma tantx tixbħu lill-papa u laqqas il-mama. Ma meta tibda tikber il-mamma mija pastor dak qed isir qisu ħaġa waħda qisek bżaqtu pastor, hekk jgħiduli. It-tifel kemm jixbħek. Mela aħna nibdew nixbħu lill-missier. Meta nibdew ingawdu mill-wirt. Meta nimmaturaw u nibdew naġixxu bħal Alla l-missier, mhux bħal pastor, bħal Alla. Let me preach to the other church. Meta uliet Alla jibdew jimmaturaw u jibdew jifhmu x'wirt kbir għandhom bħala uliet il-missier. Jibdew jaġixxu bħal Alla. Bħal missierhom.
l-aġir tagħhom ikun l-istess aġir li tara l-Alla jaġixxi, jagħmel. Dak li rajt il-missier jagħmel jien għamilt. Dak li rajtu li nagħmel għamlu intom. Jgħid il-mulej. Isma'wa vers 16. Dan l-Ispirtu jixħed flimkien ma' l-Ispirtu tagħna li aħna wlied Alla. Jekk aħna wlied, aħna werrieta wkoll. Werrieta u ħafna minnkom, il-biċċa kbira minnkom, jekk mhux il-kumplament tagħkom ma fimtuwix. It-tieni parti tgħidlek werrieta ma' Kristu. Imma l-ewwel parti tgħidlek werriet Alla. Jiena mhux taf xi writt int l-Alla. Jiena writt l-Alla. Liben dak li ngħidulu l-ħali mhux wiret il-barkiet, wiret lill-missieru. Missieru għamlu bħalu. Iwrit l-Alla. Tiftakruha l-istorja tal-Father Christmas? Kemm minnkom tiftakruha? Kemm minnkom ma tafuwix? Darba kien hemm tifel u l-mami għalklu Tommy, għalklu issa wasal il-Christmas u l-Christmas Father ħajġiblek ir-regali. Għalklu trid tagħżel tliet affarijiet x'jiġiblek il-Father Christmas. Alla tlieta biss, għalklu Alla għandi ħafna aktar x'nixtieq ta'. Għalklu inti mur aħseb, mur orqod aħsibha u mbagħad ta' filgħodu għejdli. Għalklu klieta orrajtu ta' mar orqod. U l-għada fil-ħodu nizel, għajħu l-breakfast, u l-mamma għalklu Tommy xi trid, ħi għalklu deċidejt il-tliet taffariet li trid, Alla le ħaġa waħda ta' biss. Waħda. Bira ħadd inti tlieta ftit. Alla mami, irrid il-Father Christmas. Alla ma tagħkomx tliet rigali, Alla tagħkom il-Father Christmas. Alla tagħkom il-Father God. Halleluja, Abba Father. Lilu nnifsu. Halleluja. Jekk aħna wlied u hekk aħna mela aħna werrieta u xirritna irritna lill-Alla. Werrieta ta' krima Kristu la darba aħna mbagħtu miegħu biex miegħu nkunu glorifikati jessi saħwa. Jiena u inti fil-ġisem inti u tikber tbati. Anka l-ġisem, il-muskoli jiġġebdu, l-għadam jiġġebbed, u inti għaw tikber tweġġa. Imma xħat ħajkwasta, ħat kwesta l-istat ta' raġel matur, jew mara matura. Amen? Halleluja. Mela number 1, meta inti Alla tak il-rob, tak il-mantell, għamlek daqsu, għamlek bħalu fl-istess level tiegħu, u dak kollu li juwa tiegħu issa sar tiegħek. Halleluja, u libsek bil-rob, nipreferiha bl-Inglis, of righteousness, Isaiah 61 verse 1. Pero isimgħuni, kulħadd naħseb, jew biċċa kbira minnkom smajtu l-ewwel Petru 2 verse 9 tajt li aħna saċerdozju reali. Taf min kien jilbsuhom il-mantar? Ir-re u l-qassis. In-nies fil-Bibja, dawk li kienu jilbsu l-mantar, ir-rob, kienu r-re u l-qassis, il-saċerdot. U ħaġa oħra, ara ġejja powerful di. Taf x'kulur kien il-mantar? No, blu. Li tfisser divinità, celestiali, mis-sema. Min jitwilet mis-sema huwa fuq kollox. Jina u inti, jekk int vera mwilet miġdid, inti rċifejt lill-Alla u ħadd fuqek in-natura tal-Alla imwilet mis-sema. Rob divin, celestial. Halleluja. Gloria al-mulej. X'ħaktar? L-iskrittura tgħidlek li l-slaten u l-qassisin, l-qassis il-kbir, kellu r-rob, kienu jilbsu ir-rob. Xi ħaġa wkoll sabiħa hija li naraw
li l-barka li anka Aron fejn kien hemm tinżel il-barka u d-dilka kien hemm ir-rob. Kellhom jilbsu dan ir-rob li jirrepreżenta kif qedtilkom divinità u celestiali mis-sema. Xi ħaġa morru qraw Zakkarija kapitlu 3. Kapitlu 3. Fej jitkellem fuq il-qassis il-kbir Ġoswe. U Ġoswe daħal qudiem it-tempju Alla, qudiem il-post qaddis, u l-Bibja tgħidlek miegħu daħal ix-xitan. Ġili rajtu dak il-passaġġ? U Alla jgħidlu għal ħwejjeġ maħmuġa li inti tħalli bihom jiena ħantik ħwejjeġ ġodda, notfa, u taħ a-robe of righteousness. Taħ il-bisi għaddisa. Taħ il-bisi ta' sema. Meta l-iskrittura tgħidilna ilbsu l-armatura tal-Alla. Jiġifieri l-istess armatura li Alla ilbes int. Jekk jiena ngħidlek ejja d-dar u ilbes l-ilbis ta' Gordon. Ma inti fliema Gordon rubat tfittex? Tiegħi. Kapix? Hekk Alla meta jgħidilna aħna nilbsu l-bisu, Alla dak li jilbesu poġġi fuqna. U ħaġa u probabbli meta x'għamel il-missier. Ir-rob x'jindika fil-iskrittura tgħidlek di, jekk tistudja, jindika li r-rob li kellu l-missier tefa' fuq ibnu. Tifhmu kemm fih sinifikat dan il-passaġġ. Kemm għandkom ġieli ħsibtuhom dal-affarijiet meta qrajtu dal-passaġġ? Ħadd minnkom jiġifieri qed tifhmu kemm huwa sabiħ dan il-kliem issa, kemm qed jagħmel issa differenza. Halleluja. Infatti xi ħaġa interessanti tiftakru meta l-Ġesu bdew jiżeffjettaw bih u libsulu rob mantal imma ma kienx blu. Kien ta' skarlat, kien aħmar marrum. Li jirrepreżenta s-sagrifiċċju, jirrepreżenta d-dem, jirrepreżenta t-tixrid tad-dem. Jista' jirrepreżenta affarijiet oħrajn. X'libsu mbagħad il-missier? Libsu ċurkett. Meta l-mulej libisna ċurkett, xi tfisser? Meta inti dersaqt lejn Alla u Alla libsek ċurkett, x'libsek? Number 1, ta' kis-siġil li ċurkett huwa siġil. Ħafna drabi fit-Testament il-Qadim, anka l-Papa għandu ċurkett. Esawa, imma dak iċ-ċurkett jirrepreżenta siġil. Number 1, xi jfisser? Alla tak lilek, kemm minnkom għandkom xi siġil tal-familja tagħkom, inna. Pereżempju jiena meta gradwajt minn Rejma, tista' tixtri ċurkett tal-gradwazzjoni bis-siġil tar-Rejma tal-gradwazzjoni minn fejn gradwajt. Ma kontx trajtu jiena nixtieq xi darba jkolli, ma insomma. Imma dak huwa siġil. Imma mill-lat spiritwali xi jfisser? Li inti m'għadekx iktar skjaf u inti ġejt moti issa is-siġil ta' eben. Għax iċ-ċriket ma kinux fidejn il-skjavi, iċ-ċriket kienu biss fidejn l-ulid. Tiftakru meta ir-re fil-ktib ta' Ester, x'tagħmel? Tiftakru meta ir-re l-ewwel kien ta' ċurkett lil Ħaman u abbuża bih. Neħħeħ midej u poġġih fidejn Mordekkaj. Għaliex biex dak il-siġil, dak il-ċurkett, dak li jgħid issir li jiġi. Jekk taqblu dir-revelazzjoni, ħatoqgħodu attenti ħafna x'tgħidu. Meta jiena u inti niddikjaraw affarijiet minn fomna, l-Iskrittura tgħidilna bis-siġil li Alla tagħna, biċ-ċurkett li Alla lebisna, dak li ngħidu fil-realm spirituali jsir liġi. Halleluja. Xi jfisser ċurkett? Ifisser ukoll parti wkoll ifisser wirt. Ifisser li ġejt moti u ġejt moddi fuqek awtorità. Number 1, meta inti kollok ċurkett fuq ta' xi tip ta' siġil, fisser li inti qed topera taħt awtorità u qawwa aktar ola minnek. Meta jiena u inti nilbsu is-siġil ta' Ġesu Kristu, meta aħna nkeċċu x-xjaten,
Meta aħna nfejqu l-morda, meta aħna nwaslu xi ħadd tas-salvazzjoni, meta aħna tolbu ma xi ħadd Ġesu jimtilhom l-Ispirtu Santu, ifisser li aħna għandna awtorità qed noperaw b'awtorità ta' xi ħadd aqwa u ikbar fuqna. Qed tifhmuha? Jiena ċ-ċurket jirrappreżenta li jiena nopera taħt xi ħadd ola u aqwa minni. Halleluja. U jiena u inti ġejna mogħtija iċ-ċurket tas-siġill ta' wulied. Isimgħuni aħwa, l-Iskrittura tgħidlek fir-Rumani kapitlu 8 tgħidlek lin-natura x'tgħidilkom? Qed tistenna li l-ulied Alla jimmanifestaw lil Alla. Go and chew that. L-ulied Alla lil min għandhom jimmanifestaw? Mux l-dinja, mux il-ġisem. Jina u inti ġejna mogħtija dan is-siġill biex nimmanifestaw il-dak li batna. Alleluja. Gloria lil mulej. Grazzi Ġesu. Thank you Lord. Infatti, dan kien wirt li kien jiġi mogħti biss lill-ulied. Lill-ulied. U qed nirrepreżenta awtorità aktar ola minni. L-aħħar ħaġa, iż-żarbum, is-sandli. Xi kultant aħna naraw films u jkun fihom kunu sbieħ. Anke fuq Ġesu u naraw issa il-Ġesu mingħajr is-sandli. Mhijiex biblika ħodi. Ġesu kien wilt, ma kien skjaf. Issa sar skjaf, sar saħta, sar dnub, u naf li aħna peress li trabbejna ċertu reliġjon, naħsbu li Ġesu kien fqir. Ġesu ma kienx fqir aħwa. Ġesu l-Bibja tgħidlek sar fqir, mhux kien fqir. U sar dak kollu sar is-saħta, sar id-dnub u sar fqir fuq is-salib. Biex dak li sar għalik, int qatt ma terġa' tkunu, imma tkun minn flok dak li hu sar għalik. B'saħħtek, imbierek, minn skjaf wilt, minn dlam dawl, minn marit mfejjaq, minn oppressat ħiles. Iċ-ċurket kien jirrepreżenta wkoll u anke s-sandli li jien issa m'għadek skjaf. Li jien issa you are free. And whom the Son sets free is free indeed. Hallelujah! Gloria lil mulej. Gloria lil mulej. Xi ħaġa sabiħa meta taħseb fuqha l-iskjaf, infatti fil-ktib ta' Iżajja kapitlu 20 vers 2 tgħidlek li meta il-lut ġew meħuda fil-jasar, taf x'kienu jagħmluhom? Ineżżawhom, neħħulhom minn ħwejġhom, ineżżawhom il-qor, iżraben. Isimgħuni, kemm hawn minnkom jien naf ġejtu minn Birżabuġa, jew ġejtu mill-Mellieħa, jew ġejtu minn x'imkien. Kif kont ħossok kieku inti mxejta? U fuq it-tarma u fuq il-bankina, immaġina timxi daw il-mili kollha fuq iż-żrar u fuq il-ġebel, fuq il-ħaxix u fuq it-skuk. Għalhekk iskjaf kienu jneħħulu ż-żarbun għax fuq dik it-tip ta' art ma tantx tista' tiġri. Kienet faċli jaqbduk jekk taħrab. Amen. Infatti anke nies meta naraw nies foqra, letteralment foqra fil-finanzi, x'nagħmlu? Nitħassruhom għax m'għandhomx żarbun. Għaż-żarbun kważi għall-inqas ħaġa li jista' jkollok. Sewwa, meta inti irsaqt lejn il-mulej, intu kont bla żarbun. Kont skjaf. Imma l-mulej il-fatt li libsek il-qor u libsek żarbun. Xi jfisser? Wan li m'għadekx skjaf. M'għadekx maħkum. M'għadekx sudditu għall-awtorità
oħra ħlif la għal-awtorità issa biss tal-missier. L-awtorità li inti topera fuqha taħta hija tal-missier. Mhux tal-ħakkiem, mhux dak li jabbużak, imma tal-missier. U issa inti liberu biex taqdi il-mulej fil-libertà bħala iben, mhux iktar bħala skjav. Infatti Alla m'għandu skjavi. Alla li għandu wlied li għandhom joperaw bħala għaddejja. Amen. Pawlu jgħid li jiena skjav, imma mhux skjav jiġifieri msawwata bħalma naraw nies jiġu msawta u maqruqa. Erħila lid-dinja li l-iskjavità Alla taqarhom. Sewwa. Però mhux Alla ħajaħqar lill-qaddejja tiegħu u l-qaddejja tiegħu huma wlied joperaw fid-dar tal-missier jaqdu. Jiena u inti eżaż aħwa, Ġesus qalilna f'Ġwanni 15. Praise and worship team, would you please come? Ġesu qalilna ma nsejħilkomx iktar għaddejja. Mela senna ftit. La Ġesu qal ma nsejħilkomx iktar għaddejja, mela ma tkomx għaddejja. M'intomx għaddejja. M'intom skjavi. Għalhekk il-missier meta ġie lura darra dat-tifel ma qallux iktar għaddej u ma għadx jaħseb fuq li issa ħanamlu għaddej għax hekk jistħoqlu, xorta qallu inti jiben. Xi ħaġa interessanti, il-missier jgħid l-aħħar vers qabel ma mmorru mbagħad għall-Big Brother fażi, il-missier jgħid it-tifel tiegħi kien mejjed. It-tifel tiegħi kien mejjed. It-tifel li xorta kien tiegħi imma kien mejjed. It-tifel li xorta kien tiegħi imma kien mitluf, imma t-tifel tiegħi. Eżaż aħwa. Intom li taraw dal-messaġġ fuq YouTube u mezzi oħra u intom li qegħdin hawnhekk. Jekk inti m'intix qed tammar fid-dar tal-missier, m'għandekx relazzjoni ma' Kristu, lil Ġesu għadek ma raftux bħala s-Sit tiegħek u s-Salvatur tiegħek. Inti għadek qed topera bħal wieħed mejjed, bħal wieħed mitluf. Però Alla xorta jħobbok u Alla tisejjaħlek biex inti Alla l-missier ilibsek il-mantaqa, ilibsek iż-żarbun u jilibsek biċ-ċurket u tibda topra bħal iben fid-dar tal-missier. Mhux iktar skjav, mhux iktar maħkum minn xejn, immissa maħkum biss mill-imħabba tal-missier biex taqdi lill-missier minn qalbek ta' dak kollu li jagħmel għalik. U jiena u inti msejħin biex nimmanifestaw l-imħabba tal-missier kull fejn morru. Amen aħwa? Alleluja. Grazzi Ġesu. Jekk inti llejla smajt dan il-messaġġ, il-mulej qed jistidnek għall-parti. Qed jistidnek biex inti tidħol fil-parti tiegħu. Ejja nagħmlu party. Let's make a festa. Ejja nagħmlu festa. U jekk inti llum kulħadd ibaxxi rasu, titkellmux bejnietkom, jekk inti llum smajt dal-messaġġ u qed tinduna xwierd kbir qed titlef. U qabel ma ngħidlek kolli jdejk, tollix idejk qabel ma verament lesti tiġi lura lejn il-missier. Il-missier iħobbok, il-missier mhux ħajkun hemm jikkundannak. Illum qatt nirrifletti. Nista' nimmaġina kif inħossnina kieku nara l-wieħed mill-uliedi jiġri għandi, jinnaf forsi ħadd fuq il-klieb, weġġawh, mimli feriti, u jiġri lejja u jgħid li papa. X'taħseb ħanaħseb dak il-ħin? Taħseb li ħanejdlu issa ġejt? Taħseb li ħanejdlu ma għatlek xin? Kun ikollu għal xejn. Ma jiswa xejn. Anka l-fatt li jibni jgħid li papa biżżejjed biex idewwib li qalbi. Aħseb wara li maħabba Alla l-missier tas-sema. U jekk inti tittinħeles il-lejla minn droga, minn sessualità, minn lob tal-azzard, nuqqas ta' maħfra, minn xi abbuż li inti batejt f'ħajtek.
اطلق من هيم، اطلق من هيم منتالمنت، اطلق من هيمك ايموشنالمنت، اجري لين المسير، اجري لين المسير. والمسير كيف يراك تجي، لا أزغلك تصل as he will come and meet you halfway. Jak dal persuna jenti tgħid li pastor jiena xi darba kont fid-dar tal-missier. Mhux qed titkellem biss għall-binja tal-Knisja għax-xorta sfortunatament hawn min jiġi l-Knisja u jibqa' bħal bniedem bħal iben il-kbir. Qed nitkellem għandek tiġi l-Knisja u għandek tiġi x-xirka imma għandek l-ewwel ma tiġi tiltaqa' mal-missier u mbagħad jidaħlek fil-xirka u jidaħlek fil-Knisja u jagħmel festa miegħek. U llum il-missiera tisejjaħlek u jgħidlek ibni, inni nistennik, binti inni nistennik. U din il-messaġġ huwa l-karba tal-imħabba tal-Messier. U qed jgħidlek ejja kif int u ħalli li jien innatfek, ħallini jien inlibsek u ħalli l-imħabba tiegħi teħilsek. افتح قلبك برا، افتح قلبك على المسيح، على محبة المولاي، والمولاي يهلسك ويلي براك، يفيقك من المعرض، يفيقك من الوجعات. احنا الكل كما احنا نبزون لمحبة المولاي. نفتي داك بس يعني نبزون. عشان الفيقان يجي من محبة المسيح، الهلسين يجي من محبة المسيح، الفينانس يجي من محبة المسيح. once تمتلأ وتعرف لمحبة المسير dan il-wirt huwa kollu tiegħek. U ma tittamel xejn għalih, just ejja d-dar. Come to him. Ejja għandu. Ejja ant il-mulej. Jekk dal-persuna janti u tgħid li pastor dal-persuna jiena u nixtieq niġi lura lejn il-missier. Inadbet minn il-mulej u nixtieq niġi lura u nammar fid-dar tal-missier. Il-Bibja tgħidlek dawk li jagħmru fid-dar tal-mulej jirċivu u jesperjenzaw il-barkit fil-ħajja tagħhom. Inti mhux biss tkun kollok barka, imma inti tgħix fil-barka. U għalhekk iridek inti tgħix fil-barka. Fil-preżenza tiegħu il-barka li Alla jlibsek, Alla jeħilsek mill-iskjavitu, jeħilsek mill-addiction. Dik hija l-barka tal-imħabba tal-Mesiħ. Għaw xi ħadd li passer dan huwa jien, please itlob għalija. Għaw xi ħadd itlob għal idejk issa stess, bla mistija ta' xejn. Anyone, lift up your hand. Anyone, tittati ħajtek il-mulej lejla. Titterġa' lula il-mulej. Jekk inti titissalva u tidħol fil-ġenna, inti tittiġi għand Ġesu. Tittejt il-Ġesu jiġi f'ħajtek u salvak u jaħfilek nubietek. U l-mulej meta tiġi għandu daqsik u qatt ma għamilt dnub wieħed. U mhux ħadd isemmilek id-dnubiet. U jirċivik u jgħanqek u jbusek. Halleluja. Għaw xi ħadd il-lejla l-ewwel darba fil-ħajja tiegħek tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għalidejk. Jew il-lejla tixtieq tagħmel rededikazzjoni ta' ħajtek lill-Kristu għalidejk. Anyone else? Għal dawk li intom fuq YouTube, dawk kollha li intom fuq il-Facebook, tgħid li pastor dal-messaġġ kien għalija. Irid nersaq lejn il-mulej u l-mulej tisejjaħli. U l-mulej jista' jkun li anke uża dal-messaġġ, nemmen li juża dal-messaġġ. Il-mulej jridek li inti tduq u tesperjenza l-imħabba tiegħu. Jekk inti dan lest biex tagħmlu u tersaq verament lejh u tibda din il-ħajja ma' Kristu u tesperjenza l-imħabba tal-Mesiħ f'ħajtek. Ejdi talba warajha minn qalbek, jgħidlu Missier Qaddis. Kulħadd jitlob miegħi Missier Qaddis. Nitolbok issa stess f'isem ibnek Ġesu. Aħfir li d-nubieti. Għax jiena dnibt kontra tiegħek mulej. Dnibt kontra s-sema mulej. Jiena nqastek mulej. U llum nirringrazzjak minn qalbi li permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, permezz dan il-messaġġ, inti qed terġa' ssejjaħli għalik u qed tiġri warajja. Mulej, aħfir li d-nubieti.
jisobbija dak kollu li għamilt kontra tiegħek u weġġajtek. Nitolbok mulej, aħfirli. U nirċievi issa stess il-maħfra tiegħek. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesuwa il-mulej. Li Ġesu tassewa li ben tal-ħaj. U li miet għalija fuq is-salib u li permess tal-mewt u l-qawmen tiegħu jien salvat. Millum il-qudiem Ġesu jiena salvat. Illum niseħ iben għall-ħaj fi Kristu. Illum dnubiti maħfura u issa tini l-kuraġġ biex ngħix għalik mulej nammar fid-dar tal-Missier. Amen. Hallelujah. Praise God. Let's all stand. Daw kollha li intom fuq YouTube, Facebook, televizjoni, il-paċi magħkom. Ejja iltaqgħu magħna ġewwa River of Love kull nhar ta' erba' u nhar ta' sitt fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fil-għodu fl-10. Il-paċi magħkom. Il-mulej tik il-grazzja biex tkompli id-duq u tesperjenza li maħabba tal-Missier fi Kristu Ġesu. God bless you. Hallelujah. Grazie.